Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-Isqof Mgħallem tal-Knisja Sant'Ambroġ. Twieled madwar is-sena 340 u ġie magħżul biex ikun isqof ta' età żgħira f'Milan. Irċieva l-Magħmudija, ġie ordnat u ikkonsagrat isqof fis-7 ta' Diċembru ta' 374. Kien isqof mhux biss saref imma li kien juri ħafna ħniena u għajnuna mal-foqra u l-batuti. Kien wara li ltaqa' ma' Ambroġ illi Santu Wistin bidel ħajtu, xi ħaġa li Santa Monika, Santu Wistin, tant baqatlu tafulu lill-Ambroġ, li mbagħad miet fl-4 ta' April ta' 397. Fil-bidu ta' din il-quddiesa ħuti ejjew nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti ħannin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti kollok tiba mal-midimbin Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int l-avukat tagħna quddiem il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenn għalin Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, intamilt lil San Ambroġ Mgħallem tal-Fidi Kattolika u eżempju ta' qawwa apostolika. Ibgħat fil-Knisja tiegħek bnedmin skont qalbek biex imexxuha bil-qawwa u bil-għerf. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Poplu ta' Sion, int li tagħmmar f'Ġerusalem ma tibkix aktar. Il-mulej iħenna lik mal-ħoss tal-għajta tiegħek, malli jisimek jagħti widen. Tassew li l-mulej jagħtik ħobs l-imrar u l-ilma tan-niket, iżda ma jinħebix iżjed minnek li Mgħallem tiegħek. Għajnejk jaraw li Mgħallem tiegħek. Min warajk jisimgħu widnejk kliem li jwissik u jgħidlek din it-triq għaddi minna. Sew jekk tikser lejn l-lemin, sew jekk tikser lejn ix-xalluk. U hu jibgħat ix-xita fuq il-miżruħ tiegħek u l-qamħ frott tal-art ikun bnin u mimli.
Dakinhar l-imrieħel tiegħek jiraw f'wesad kbar. Fir-raba il-gniedes u l-ħmier tax-xogħol jieklu qalf immellaħ, imderri bil-midra u moddi mill-arbiel. U fuq kull muntanja kbira, fuq kull għolja wieqfa, ikun hemm xmajjar ta' ilma f'jum il-ħerba l-kbira, f'jum it-tiġrif tal-fortizza. Id-dawl tal-qamar ikun jiddi bħad-dawl tax-xemx u d-dawl tax-xemx jitqawwa għal 7 darbiet, daqs id-dawl ta' 7 ijiem. Dakinhar il-mulej idewwi il-ġrieħi tal-poplu tiegħu u jfejjaq id-benġil tas-swat tiegħu. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. San responsorjali, Alla ġustu l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Flimkien, ġustu l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Faħru l-mulej għax tajjeb li tanni lill-Alla tagħna, għax ħellu u xira t-tifħir tiegħu, jibni l-Ġerusalem il-mulej, jiġma lill-imxerdin ta' Iżrael. Flimkien, Alla ġust il-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. U jfejja il-qlub il-maqsuma u jorbot il-ġrieħi tagħhom u jott in-numru tal-kwiekeb kollha jsejħilhom bisimhom. Flimkien, Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Kbir sidna l-mulej u ta' qawwa kbira, bla tarf id-den tiegħu, jerfa' lill-imsejknin il-mulej u jniżżel sal-art il-ħżiena. Flimkien, Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Il-mulej il-leġislatur tagħna, il-mulej is-sultan tagħna u li jsalvana. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu dar il-bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi, ixandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejja kull xorta ta' mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ran-nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naġ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu, il-ħsat huwa kbir iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsat biex jibgħat ħaddiema għall-ħsat tiegħu. Sejjaħ lejh 12 il-dixxiplu tiegħu u tom is-seta' fuq l-ispirti ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. U tom daw l-ordnijiet, morru fiċ-ċunnaċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Intom u sejrin xandru u għejdu lis-saltna ta' smewit waslet. Fejqu il-morda, għajmu l-mejtin, fejqu il-lebrużi, keċċu ix-xjaten. Bxejn ħattu, bxejn għatu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-profeta Iżajija iserħilna rasna li l-mulej iħenna lina malajta tagħna, malli jismana jatina widen. Waqt li s-salm responsorjali mbagħad ikompli jinkoraġġina u jfejja l-qlub maqsuma u jorbot il-ġrieħi tagħna. Min ma jridx ħajja ta' saħħa tajba, ħajja ta' paċi u ġid.
Iżajja bassar li s-saltna talla kienet se telep in-niket u l-inkwiet u ġġib il-paċi vera u prosperità lil poplu talla. Ġesu fehem il-missjoni tiegħu li ġibilna saltna fil-milja tagħha kollha. Il-qalba tal-messaġġ tal-Evanġelju li qrajna hija pjuttost sempliċi. Is-saltna jew ir-renju talla hija viċin tagħna. U x'inhi din is-saltna talla? Hija l-qawwa talla li qed taħdem f'dik is-soċjetà ta' nies li jafdaw falla u li jonorawh bħala sultan u sit tagħhom. Fit-talb tal-mulej aħna nazzardaw nitolbu lil Alla isaltan bisħieħ f'ħajjitna fid-dinja tagħna. Ħadd tiġi saltnatek, ħadd tkun magħmula r-rieda tiegħek kif fis-sema hekk fl-art. Il-predikazzjoni ta' Ġesu dwar is-saltna kienet akkumpanjata minn sinjali, minn eġubijiet. Nies ġew imfejqa mhux biss spiritwalment, imma anke fiżikament. U allura d-domanda, nemmen jien fil-qawwa tas-saltna talla għal ħajti? Ejjew inħallu l-kelma tiegħu titrasforma il-moħħ tagħna lill-qalb tagħna biex hu jkun jista' jsaltan f'kull qasam ta' ħajjitna. Ġesu ħalla f'idejn id-dixxipli tiegħu biex ikomplu l-emejjel li jagħmlu ixandru l-kelma talla biex iġibu l-qawwa tiegħu ta' serħan, ta' fejqan lill-lajjiena u lill-maħqurin. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu b'xejn ħadtu, b'xejn għatu. Dak li kienu rċevew minn Ġesu allura issa jridu jgħadduh lil ħaddieħor. Għandhom juru bl-attitudni tagħhom li l-ewwel interess tagħhom huwa Alla u mhux il-gwadan materjali. Is-saltna ta' smewiet tiġi għal dawk li jirċievu l-Kristu bil-fidi. Il-kliem ta' Ġesu huwa daqstant rilevanti illum. Is-saltna ta' smewiet hija disponibbli għal dawk li huma lesti li jirċevuha. Ma nistgħux nixtru l-ġenna, imma jekk naċċettaw l-imħabba u l-ħniena ta' Ġesu, diġà għandna is-sema f'qalbna. Il-mulej ġib is-saltna tiegħu ta' paċi u ta' ġustizzja lil dawk li jirċevuh bil-fidi u bl-ubbidjenza. Kemm qiegħed nitlob jien u verament nittama li s-saltna talla tiġi fil-milja kollha tagħha. Mulej Ġesu, għajjem l-ispirtu tiegħi mit-telqa u l-apatija, ċaqlaq il-fidi tiegħi biex narak taġixxi llum. Għatini l-kuraġġ biex ngħix u nħabbar il-messaġġ tas-saltna ta' smewiet u biex inkun sinjal profetiku ta' dik is-saltna għal kull min jiena niltaqa' miegħu. Il-mulej Ġesu għalilna biex nisru għax is-saltna ta' smewiet hi fil-qrib. Nitolbu bil-ferħ li tiġi fostna s-saltna tiegħu ta' salvazzjoni waqt li ntennu mulej tiġina s-saltna tiegħek. Mulej tiġina s-saltna tiegħek. Għal-aktar ħaddiema fil-ħsat tiegħek, l-aktar fil-Ministeru tal-Kelma, tas-Sagramenti u tal-Karità nitolbu. Mulej tiġina s-saltna tiegħek. Għal-frott tal-art biex inti tipprovdi l-għajxien u taffi l-ġuħ u l-mart nitolbu. Mulej tiġina s-saltna tiegħek. Għal-familji mifrudin jew li jinsabu fi kriżi biex isibu l-appoġġ u l-kuraġġ ta' kull min jafhom nitolbu. Mulej tiġina s-saltna tiegħek.
Għal kull wieħed u waħda minna biex inħossu għal minu bilanċ ta' xi kelma tajba u nqawwulu qalbu nitolbu. Mulej tiġina is-saltna tiegħek. Il-qamulej it-talbiet tal-poplu tiegħek inżel biex tagħtih is-salvazzjoni u l-ferħ tal-miġja tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina l-grazzja mulej li aħna nofrulek is-sagrifiċċju qaddis li Spiritu Santu jimlina b'dak id-dawl tal-fidi li dejjem dawwa lil San Ambroċ biex ixandar il-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ambroċ, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa bil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għieda. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-semawwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-semawwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu illi meta kien ser jingħata biex mir-raħibat iħall-ħobs radlek il-ħajr, birku, qasmu, taħ li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek ukoll wara li klaħaq il-kalċi reġarat il-ħajr, taħ li d-dixxipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk.
Biċċakuntana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna, Charles mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna li nalkoll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li ma' San Ambroċ li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int kif fis-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba fiħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. Tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija aslimu l-aqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Isem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, kun iswew li jenna se tqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla danu li neħħidnu bit-tad-dinja. Ħen jindawk illi huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu ħaresni għal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi,
biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, bis-saħħa ta' tqarbina li għadna kemm għamilna, għatina li nimxu fuq it-talim ta' San Ambroċ biex inħaffu bil-qawwa fit-triq tiegħek u nitħejjew għall-lena tal-mejda tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tbieħ id-djarju għas-sena d-dieħla kif ukoll notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tixtri l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208 mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. L-Assemblea ta' din is-sena l-2024 hija mmarkata mhux biss bħarsa lura lejn dawn l-4 snin li fihom ħdimna bħala Knisja li tilqa, li tisma', li takkompanja u li toħroġ f'outreach għal tant realtajiet fostna, imma wkoll bħarsa mimlija tama lejn is-sena tal-ġublew, is-sena 2025. Waħda mill-affarijiet li laqtuni ħafna f'din l-esperjenza ta' komunjoni u ta' komunità kienet il-fatt li aħna u nitolbu u niddiskutu kif se nkunu sinjal ta' tama, l-Ispirtu mexxina biex nifmu li anke nkunu preżenza ta' ferħ, preżenza radikali li terġa' tfittex l-eruq tagħha, preżenza li tkun ta' rikonċiljazzjoni u preżenza wkoll li tieħu ħsieb il-fqir. Wara dan il-proċess ta' 4 snin ta' Knisja waħda vjaġġ wieħed, proċess li jikkompli għall-Knisja lokali kollha. Matul din is-sena iffukajna fuq Knisja li toħroġ u b'mod partikolari stidinna lill-Knisja kollha, il-membri kollha tal-Knisja li kull min xtaq biex jipparteċipa f'16 konverzazzjoni spiritwali fuq temi li jmissu il-ħajja tal-Knisja imma anke fuq temi li jmissu l-ħajja tas-soċjetà. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlisenna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti jomna għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fl-ewwel misterju tal-ferħ nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek,
Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tieni misteru nikkonsidraw meta Sidna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Sant Eliżabetta. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek
imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santismorina l-inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Amen. Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti jomma li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fir-raba misteru nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħanina tiegħek. Fil-ħames u l-aħħar misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om tal-ħniena ħajja elwa u tamatana, slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u rina wara dan it-turufnament li l-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa missierna li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema jekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija Lawretana. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt tal-btana. Kristu il-qat tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
Ħaruf Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-Verġni mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina l-koll, mexxina fi triq tal-ħajja, aqlalna il-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Turrocco, itlob għalina. San Pawl Missierna, itlob għalina. San Publio, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisew u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.